Kollox jindika li l-Pulizija kellhom żewġ rapporti dwar il-periklu li kien ġie kkawżat mis-siti li twaqqaf it-Triq Paċivil. Dan kif sar rapport ukoll separat anke mal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Il-Perit Chris Mintoff spjega li kien daħħal l-ewwel rapport fid-9 ta' Ġunju, imbagħad sar rapport anke mal-BCA. Il-Perit kien qed jinsisti li saru ħsarat strutturali li kienu ta' teddida fuq ir-residenti tal-binja u għall-pubbliku ġenerali. Mintoff innota li kien hemm ħsarat fil-faċċata, fit-twieqi, f'soqfa u anke fil-komun. Iżda b'mod mill-aktar inkredibbli dejjem skont dak li qed jiġi rapportat, l-awtoritajiet ma għamlu assolutament xejn f'jumejn sħaħ bejn it-2 u 3. Imbagħad l-4 filgħodu il-Perit Chris Mintoff mar mal-Perit Glenn Zammit biex jagħmlu rapport ieħor mal-Pulizija. Kien biss wara din l-insistenza illi l-4 stess bejn nofsinhar u s-sieta u nofsinhar 32 persuna ġew evakwati. Azzjoni li r-riżultat waħda provvidenzjali. Iżda minkejja dawn il-fatti donnu lill-Ministru tal-Kostruzzjoni rid jimplika li huwa ħażin li naħsbu li kien biss grazzi għal periti li ttieħdet azzjoni. Ma nastanotu qatt l-impressjoni li dina kienet deċiżjoni li tappartieni lil xi responsibility holder wieħed. Kellek numru ta' professjonisti illi intervjenew b'diskussjoni mal-BCA, b'diskussjoni mal-OHSA, b'diskussjoni mal-periti tal-Gvern. Sa issa, wara jumejn sħaħ, spikka wkoll is-silenzju assolut min-naħa ta' Kastilja dwar dan il-każ serjissimu. Bil-Prim Ministru ma jlissinx imqar kelma waħda dwar il-fatt li ġiet evitata traġedja li l-iskala tagħha kienet se tkun waħda li qatt ma rajna bħala, kif propju spjegat il-Kamra tal-Periti fl-istqarrija li għamlet. Intant il-Perit Rodrik Bonnici li jmexxi il-BCA spjega mal-medja li għadhom ma waslux għal dik li kienet il-kawża tal-kollas tal-binja fit-Triq Paċivil li seħħet l-4 bil-lejl. Qed issir investigazzjoni interna minnaħa tal-BCA b'esperti indipendenti. Eventwalment ħanaraw x'kienet il-kawża u nkunu nistgħu nikkummentaw aħjar. Robert Cremona, Net News.